inti tlift il-kunjatu reċentament ukoll. Ħejja li tliftu 10 snin, mhux qed ngħidlek li m'għadux naħseb fih. Kunjatu tliftu fis-26 ta' Novembru, kien bnedem importanti ħafna ħafna. Kull filgħodu għamna ritratt. U mbagħad għandna flok tiegħu u kien ħalla l-mobile u ċappetta, ġifieri u konna minnihom hekk għall-bidu biex anke tfal, għax tfal kienet xogg kbir, u kunjatu kien preżenti kuljum dejjem f'ħajjitna. Allura ħallejna isu corners kemm isu taf kif, u kif imbagħad il-mara ħasbet illi it is enough time nistgħu nneħħu t-tfal. Alla ma. Fejn l-flok? Fejn il-brazzuletta? Fejn il-mobile? U kellha taċċa toħroġ hemm. U l-firgħod qabel ma mmur hekk, qabel ma mor għall-biex ngħidu bon Ġofriet. Kif għandna llum taf kif. Nħossu li jkun miegħi f'ħajti taf kif inħoss il-preżenza ta' U meta kien preżenti f'ħajjitkom kuljum, x'tib ta' preżenza kien, x'wol kellu f'ħajtu? Fredu dejjem kien aħna għammu missieri joqogħdu il-ħamrun u mbagħad illum il-ġurnata joqogħdu San Pawl il-baħar. Fredu noqogħdu qrib ta' xulxin, tajjeb. Biex Zabbuġa minna sena u nofs noqogħdu għandhom fi żmien il-Covid ukoll. Kien jiġi dejjem ġifri anke meta għamilt id-dar il-ġdida tiegħi. Immaġin għamel sentej kuljum imur mal-ħaddim hawn, sentej. Fil-Covid, sa nista' ngħidha, x'restrizzjonijiet. Ma kien hemm ġurnata li ma kinux id-dar magħna taf kif l-ewwel dejjem taf kif dejjem preżent. It-tnejn isajrinna. Jinnaf ikun hemm qadja jagħmililek, jiġi d-dar dejjem l-istess u dejjem ngħid miegħu l-istess. Għax kien iħobb joqgħod flok joqgħod bil-qiegħda anke malajt joqgħod għal kubtejh u taf kif kien iħobb hawn nies iħobbu friet u minn hemm le orajt kif immaġina qegħdin fuq is-sufan. Taf kif flok jintefa' bil-qiegħda jew taf kif poġġi bil-qiegħda malajt u tintefa' hekk. U kien naħseb tant ħadem għal kubtejh tipo ma għax ma strudaxxa kien u jwaħħalek ċejjan u hekk. Li dara hekk. Hekk dara hekk. U jiena qas noqgħod għal kubtejh. Fuq xiex kont titkellem miegħu. Kollox hu. Mela tlaqna.